L-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech irrid ibih għal kważi 8,000 euro il-karozza li 3 snin ilu xtara b'inqas minn 2,000 euro. Il-karozza hija Honda CR-V tal-2004 u oriġinarjament inxtrat mill-Ministeru tal-Finanzi għal 25,000 euro. Dan biex Tonio Fenech juża bħala t-tieni karozza tiegħu. Jumejn qabel spiċċa minn Ministru l-karozza Tonio Fenech għamilha tiegħu billi ħallas tagħha 1,908 euro biss, dan hu prezz li Fenech iddefenda. Iżda llum fil-ġurnal kulħadd kien żvelat li sa ftit tal-jemilu l-eks Ministru kien qed jitlob 7,800 euro għal din il-karozza. Fil-fatt, sa nhar it-tlieta, dakinhar li ħarġet l-aħbar dwar l-aħħar kontroversja tal-eks Ministru, il-karozza kienet qiegħda fuq Malta Park, sit fejn wieħed ibih l-oġġetti tiegħu. Taħt l-isem tal-bejjieħ CFN, il-kont ta' Malta Park ta' Mart l-eks Ministru li jisimha Claudine Fenech kien hemm ir-ritratt tal-karozza bin-number plate jikkonferma li l-vettura hija l-istess waħda li xtara lejliet l-elezzjoni. Intqal li l-Honda għandha biss sit wieħed u tinsab f'kundizzjoni tajba ħafna, saħansitra miktub li għandha biss 48,000 mil. Dan ifisser li l-karozza li fl-2013 Tonio Fenech xtara għal 1,908 euro issa il-valur tagħha l-eks Ministru żiedu bi kważi 5,900 euro. Ħaġa li qatt ma tiġi dik li tiżdied il-valur ta' karozza. Minkejja li qed jitlob aktar minn kemm xtra, il-Ministru għadu sal-lum jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu. Il-fatt jiġifieri tixtrija inqas minn 2,000 euro meta oriġinarjament dik-karozza kienet 25,000. Ġidejt, skużi ta' 9 snin qabel, inti il-valur jibqa' l-istess. Saħansitra ma' One News mhux biss iddefenda l-ġurnata li għażel li jixtri l-karozza sigħat qabel il-poplu mar jivvota, iżda ddefenda il-prezz li qal li mhux wieħed redikolu. Għalkemm dakinhar li ħarġet l-aħbar, il-karozza sparixxiet minn fuq Malta Park. Tonio Fenech, illum Shadow Minister tal-Affarijiet Barranin, qed isib l-appoġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni. Fil-fatt, Simon Busuttil wedu li jekk tintrebaħ l-elezzjoni ġenerali mill-Partit Nazzjonalista jerġa' jaħtru bħala Ministru. Tant qed jiddefendih li mal-ġurnalisti ta' One News, Simon Busuttil qal biss hekk. Huwa aċċettabbli li jixtriha inqas minn 2,000 euro meta propjament xraħħa 25,000? Daħħa xi nisbit. Ma twieġeb xejn?